Sorpresa! Mela, l-għanet nsemmilkom u nilqakom għal program numru 134 mis-sensiela Mix Zone. Qed taraw il-wiċċi raġuni hija li l-beraħ kelli diversi problemi tekniċi biex intella l-post match reaction tiegħi għall-logħba Inter Real Sociedad. Peressa ħassejt li ma kont sodisfat b'dak li qed, deċidejt li nerġa' nidħol nerġa' niftħilha ftit qabel ma nagħti l-ispazju lil Kert u lil Brady, illi xorta waħda ħajkunu skedati li jidhru f'dan il-programm. Mela, Inter xejn, Real Sociedad xejn. Video qed jiġi rikordjat ftit l-4 wara nofsinhar, ftit sigħat wara l-logħba, u inevitabilment il-risposta illi għandi, anzi d-domanda li għandi għal dan il-video hija appuntu din. Qed tara fejn kellek tirbaħ mal-Benfica? Għalissa x'ġara? Għalissa x'ġara? Is-Sociedad niżlulek għad-draw f'Milan u spiċċajna blajna l-Katusa spiċċajna t-tieni fil-grupp. Issa toqgħodu x'tgħiduli turnover, priorità t-tinistilla, naqbel il-priorità għandha tkun it-tinistilla ta' ħbib tiegħi. Naqbel. Imma opportunità li tirbaħ grupp li għal darba ġik faċli u ma toħodix. Wejja, tissa ħanibdew nitkellmu naqa' fuq il-logħba. Ma kontx ninżel bit-turnover li nżilt, vera li l-ħadd irridu nilagħbu mal-Lazio li hija logħba kruċjali. Ma fġur is-sewwa nisran ikollu. Irbaħ il-logħba, inżel biex tirbaħ il-logħba u mbagħad isserraħ. Illum jiddispjaċini ma' video żvok għandi ta' għalikom. U ħajkolli noħodha ftit kontra Nzaghi llum fuq dan l-aspett. Tipprova tirbaħ il-grupp, tinżel fuq il-tim. Issa vera forsi fid-difiża ma stajx tilab il-bastoni għax kien forsi ma kienx 100% f'siktu u anki il-play tajt. Lautaro u Barella ma kienux fit, alright, so Barella kien hemm Frattesi li nafu l-kwalitajiet li għandu. Għafna nissewwa. Ibda Lautaro mbagħad ilaw kif ikollok il-vantaġġ assigurat. Għax daw niżlu letteralment biex jilagħbu għad-draw, labu tajjeb ġabuna fid-diffikultà, aħna l-ftit ċansijiet li kellna ħlejnihom u issa ara x'ġara. Spiċċajna t-tieni bir-riskju, alright, li issa nsibu Gattuso li jġibu l-isem ta' Bayern Munich, Gattuso li ġib l-isem ta' Real Madrid, Gattuso li ġib l-isem ta' Manchester City, alright, l-Arsenal illi fil-fema tiegħi 50-50 nistgħu nilagħbulhom, il-Barcellona oħrajn 50-50 ma kienu se nevitom, u jekk jirbħu l-grupp tagħhom il-lejla, l-unika forsi tama li hemm hija Borussia Dortmund u Atletico Madrid. Imma forsi, imma tara minn ġittini, Copenhagen, Red Bull Leipzig, Porto, għarrim kienu konna tre faċli, meta tqisu illi fi frar qabel iċ-Champions League se jkollna ġiex-logħbiet kruċjali tal-kampjonat. Sinjuri, illi huma Inter Juventus nhar l-4 ta' April ta' frar u Roma Inter nhar il-11 ta' frar u 3 tim wara rridu morru nilagħbu Champions League potenzjalment. Issa wara kulħadd bravu, imma jiena għalhekk għamilt video ta' 20 minuta mal-Benfica nispjega li dik il-logħba kellha tintrabaħ. U llum ukoll kellna tintrabaħ din il-logħba, kellna ninżlu fuq il-tim.
Qed tibda sserraħ, forsi l-unika bidla li kont nagħmel hija jiena frattesi flok Barella ma qudiem kont nibda b'Turam u Lautaro. Inġib ir-riżultat u mbagħad naqla Lautaro. Mhux qed ngħid li l-Inter labda ħażin, imma tlifna trejn importanti li ħajkomplikalna t-triq jekk dejjem irridu naqbdu Trent ta' Wembley f'Ġunju. Li xorta nemmen li t-tim hemm qiegħed, avolja f'Jannar neżiġi li d-diriġenza trid tiġġib attakkant biex iktar tiffaċilita l-affarijiet, imma f'ġieli sewwa nisrani naħwa din il-logħba kellha tintrebaħ. Dan il-grupp kellu jintrebaħ u le, jien m'iniex kuntent li ġejna t-tieni. Voldiri. Iwa, forsi li kieku Barella flok laqatilna sta f'Lisbona skorja, illum qed nitkellmu mod ieħor. Ma kieku kien qatt ma ltaqa' u rridu nitkellmu fuq li għandna f'idejna. Issa, li kien li sar, Inzaghi ta' messaċċar lil kulħadd illi l-prijoritajiet tinistilla li nerġa' ntenni granted u naqbel li l-prijorità hija l-iskudetto, imma fil-logħba kellna nirbħuha hu. Kellna ninżlu sura ta' nies, nirbħu l-logħba mbagħad inserraħu. Għax issa ċertu affarijiet ħarġu fil-beraħ fosthom illi Arnautovic u Sanchez ma għamel xejn il-bieraħ, mhumiex forsi daqshekk għall-altezza daqskemm sibna. Imma still xorta ngħid li għandna tim biex nikkompetu għall-Ewropa, ma issa ikkomplikajna il-ħajja. Voltieri, il-fatt li Darmian kien captain il-bieraħ forsi kienet nota pożittiva, Darmian ħaqqu jkun captain għall-bieraħ, plejer li jaħdem u plejer li kien dejjem utli għall-kawża tagħna. Għaldaqstant mistħoqqa wkoll. Ma still is-Sociedad niżlu jilagħbu l-logħba tagħhom, niżlu biex ma jħallux l-Inter jilagħbu, 26% ta' possess min-naħa tal-Inter hija xi ħaġa li turik li daw is-Sociedad they came to Milan not to play, imma li jġibu draw u jitilqu bil-grupp f'idejhom. Issa jridu l-konsekwenzi ta' dak li ġara. Issa, jien kien insensar, se jibda fil-logħba kruċjali li għandna nhar il-ħadd mal-Lazio, Roma fejn fl-aħħar 3 snin tlifna, ilna ma nirbħu mill-2018 u se tkun test ukoll tal-kredenzjali interisti għall-iskudetto. Mbagħad naraw nhar it-tnejn x'polza ħadd iġina hux. Imma jekk forsi hawn ħafna qed jgħidu l-aqwa li għaddejna u li kien tinistilla, jiena naqbel li tinistilla hija l-ewwel priorità, imma le, m'iniex kuntent li l-Inter spiċċat it-tieni fil-grupp li stajna nirbħu faċilment. Mela, rent over min-naħa tiegħi, nixtieq li issa nistidinkom biex tkomplu segwu l-programm, immorru għal waqfa qasira ta' riklami, wara hija Kerċ Kembri bl-analiżi ta' PSV Eindhoven Arsenal. Ħudu ħsieb il-kumplament tas-serata tajba u sempre Forza Inter. Ngħidu għal aħħar waħda mingħand Game Breaker, jekk tixtru rigal tal-minit minn għandhom u tħalluh fl-istabbiliment tagħhom ġewwa Birkirkara, ejjew nhar 23 u 24 ta' Diċembru li ġej fl-istess ħanut u ser ikun ħadd iżjed minn Santa Claus li ser ikun qed jagħti rigal tal-miliet lin-nies tagħkom. Mela d-darba għamlu tmani tixtru rigal mingħand Game Breaker u mbagħad ħallu f'idej l-istaff qabbli tagħhom biex jagħtukom esperjenza unika għal matul dan iż-żmien tal-miliet li ġej. Game Breaker, l-aqwa logħob tal-PlayStation, Xbox u Switch.
Napoli, għabudna mħor Migżon, fej ma'kom ħankun nitkellem u diskuti dwar l-logħba tal-bieraħ l-aħħar logħba ta' gruppi tal-UEFA Champions League bej PSV u Arsenal. Rajna tim ta' PSV li ħareġ formazzjoni verament b'saħħitha, der li jrid ibattilna tal-ewwel leg. Tim tal-Arsenal ħareġ b'tim differenti ħafna. Rajna Ramsdale, fl-aħħar Ramsdale lab l-ewwel partita fi Champions League. Ma ninsewx li bis-saħħa tal-keeper żgur li kieku medin xemmek wara staġun tas-sena l-oħra. Rajna Saliba u l-Gabriel li bdew il-logħba flimkien ma' Ramsdale, Kivior u Cedric, il-Neni Havertz u Jorginho, Trossard, Nketiah u Nelson. Rajna taqsima vera tim ta' PSV jattakka verament veloċi, kellna dak is-sejf ta' Ramsdale, raqtu l-lasta wkoll, rajna dak il-clearance wkoll fuq linja ta' Gabriel. PSV żgur li b'riżultat kienu ferm diżappuntati, kien ħaqhom iktar fl-opinjoni tiegħi. Draw ma jġustifikax il-partita. Bis però mbagħad sibna l-gowl aħna fl-ewwel taqsima, il-gowl ta' Eddie Nketiah fejn verament tajjeb u Eddie Nketiah minn bejn saqaj Kamalo inexxu lilha bil-Benitez fir-rokna x-xibka. It-tieni taqsima, it-tim ta' PSV ħareġ biex iġib il-gowl ta' draw u hekk għamlu, malli bdiet it-tim taqsima ħarġu verament tattikament vera tajjeb ħafna. Ma bdewx ituna l-ebda spazju qudiem il-kaxxa tagħhom, ftit konna kemm xejn perikolużi u badbek minn żball tagħna irnexxilhom iġibu draw ta' Claritersen li għana ta' Ramsdale għal gowl ta' 1-1. Irbaħna l-grupp, jiena fl-opinjoni tiegħi ma sraqna xejn ukoll sissa f'din il-kompetizzjoni, kull logħba urejna d-dominanza tagħna parti l-away game ma' Lens u l-logħba tal-bieraħ. L-logħba tal-bieraħ kienet naqgħa mistennija wkoll. Ma qbilx ma' Arteta wkoll, Arteta beda jilgħab il-players li s-soltu jilbu fl-11, xtaqt nara l-Anweri, il-Solussa u players oħra żgħar, rajna ritorn ta' Smith Rowe u li fl-opinjoni tiegħi kellu jidħol qabel żgur biex narawh fl-iskwadra wara injury kemm xejn twila. Żgur kull supporter bħali xtaq li jara l-Emil Smith Rowe kmieni iktar fil-partita, dan hekk daħal l-aħħar 5 minuti tal-logħba. Żgur li ma setax ibiddel xejn f'impatt daqshekk żgħir. Fl-opinjoni tiegħi l-aqwa players li kien hemm il-bieraħ kienu Havertz u Nelson. Nelson kien l-iktar player li beda jipprova jgħaddi minn bejn id-difensuri tagħhom. Havertz beda jirbaħ il-ballun għoli wkoll, jipprova joħloq xi ħaġa kemm ma kunux daqshekk perikolużi. Xorta Havertz rajnieh veloċi fuq l-attakk u kif jgħidu l-Ingliżi on the front foot fuq il-ballun. Kull 50-50 ball nexxu li jirbaħ, beda juri d-dominanza tiegħu. Havertz fl-arja wkoll, kulħadd jaf kemm għandu il-tret tajba ħafna. Ma ninsewx dal-plejer beda bi-staġun kemm xejn ħażin, issa qabad il-forma tiegħu. Żgur li Kai Havertz dawk il-65 miljun jidhru li swihom għal-mod ta' kif qed jilgħab u għal-mod ta' kif ma ninsewx li żvolġih Arteta. Ngħaddu għaddejna fażi li jmiss round of 16, nistgħu nġu ma' timiet tajbin ħafna,
Il-kompetizzjoni hija l-aqwa kompetizzjoni fl-Ewropa, l-aqwa timijiet fl-Ewropa. Ma rridu nżommu sajna mal-art, għandna tim żgħir, tim ta' ftit esperjenza fil-kompetizzjoni, biss però nemmen li kapaċi inkomplu għaddejjin kif aħna sejrin. Ix-xorti titħallek ukoll, ma ninsewx il-futbol apparti li tkun tim tajjeb, irid ikollok naqalak ukoll, jalla Alla tkun favorina fir-round li jmiss. U minn hawnhekk nippruvaw inkomplu ngħaddu għal quarter finals tal-kompetizzjoni. Dan il-ħadd għandna logħba oħra diffiċli ħafna, home Brighton. Brighton għandhom rekord tajjeb ħafna ġol-Emirates, żgur ħajġu ottomista ħafna u ferm pożittivi biex jirbħu din il-kompetizzjoni. Dak kien kollox minn naħa tiegħi, ngħaddu għar-riklami, kif niġu mir-riklami ħajdħol Brady Buġejja biex jagħti l-analiżi tiegħu bejn United u Bayern Munich. Grazzi u sami kulħadd. Wasal eluq żmien ommok, missierek, jew xi ħadd minn tal-familja, għandek xi okkażjoni jew xi attività mal-ħbieb u trid issib restorant tajjeb b'ikel ġenwin u prezzijiet qalbut ta' kulħadd? Post wieħed għandek issib El-Katalan tax-Xajra fejn issib għażla vasta ta' pizza, pasta, grills u għaġin f'atmosfera b'element familjari. Għal bookings ċempel fuq 21 800 997 jew żur is-sit tagħna għal iżjed informazzjoni. El-Katalan, ir-ristorant għalik. Nissemmija kollha tal-Kamra Sportiva u jiena ħanati l-analiżi tal-partita tal-UEFA Champions League bejn Manchester United u Bayern Munich. Nixtieq nibda billi ngħid li għal din il-partita United kellna 10 players imweġġajn, Sancho li ovvjament qiegħed esklus li jiġi magħżul fl-iskwadra, kif ukoll fl-ewwel ħaf weġġaw Harry Maguire li fil-fema tiegħi huwa l-iktar plejer inform li għandna bħalissa, kif ukoll Luke Shaw li kif dejjem kważi tista' tgħid semmejt f'kull video tiegħi dejjem huwa plejer validu ħafna. Però naħseb li jiena din mhijiex skuża, naħseb li il-biraħ il-United fil-fema tiegħi inħoss li l-overall performance tal-UEFA Champions League naħseb li missejna l-qiegħ ħabba l-fatt li ġejna l-aħħar fil-grupp, ġifieri dan ifisser li ġejna eliminati minn kull tazza Ewropea għax jiena kieku ġejna t-tielet kont nieħu ċans li mmorru fl-Europa League għax nemmen li f'dik il-kompetizzjoni nistgħu navvanzaw u anke bħala introjtu tal-klabb issa m'hemm xejn.
U barra minn hekk il-bieraħ inkiser rekord negattiv ieħor li huwa li l-United huma l-iktar tim Ingliż li lajna gows fil-gruppi tal-UEFA Champions League bi 15-il gow f'6 partiti. Jiena niftakar ukoll li dan ix-xenarju kien ġara way back fis-sena 2006 meta United konna ġejna l-aħħar fil-grupp u dak iż-żmien konna mmexxija minn Sir Alex Ferguson, però ovvjament meta bdejt nara l-istatistika u l-performance overall just mhux għax-Champions League biss f'dak is-season konna ħafna aħjar in ġenerali bħala sitwazzjoni minn kif qegħdin illum. Forsi l-bieraħ rġajna rajna l-partitari kulħadd b'opinjoni differenti hawn min jibqa' jsostni li Ten Hag għandu jisam postu u dan kollu huwa danni huma ħlief tort tal-Glazers. Rajt kummenti wkoll fej li Ten Hag l-aħħar parti tal-aħħar ċans huwa l-logħba li ħadd li ġej kontra Liverpool. Jiena fil-fema tiegħi naħseb li il-situazzjoni tal-Glazers mhijiex tagħmel il-ġid, ma fl-aħħar mill-aħħar naħseb il-coach jiena għandu players li huwa jutilizzhom u kif jixtiequ naħseb jiena f'din għandu blame kbira ġifieri li t-tim jinqara daqshekk fi stadju bikri anke ħabba l-fatt li meta tara l-avversarji li kien fil-grupp tneħħel il-Bayern Munich naħseb jien fil-fema tiegħi mhux tal-li kellna għarniġu fit-tielet post il-United ma naħseb li kellna nikkwalifikaw bit-tieni post jien fil-fema tiegħi. Issa l-biċċa tax-xogħol li tim bħal Copenhagen li tista' tgħid huwa l-inqas tim kwotat mill-erba' timijiet fil-grupp spiċċaw huma ġew it-tieni u naħseb li għamlu dan b'mod meritat. Minn 6 logħbiet ukoll kull ma ġibna 4 punti biss ġifieri rebħa u draw 4 telfiet. U r-rebħa ġiet kif ġiet ukoll għax niftakar dik il-partita ġew Trafford Copenhagen ġifieri kieku ġejna draw ma serqu xejn, ovvjament kien hemm dak is-sejf fl-aħħar tal-penalti ta' Onana. Nixtieq nirrimarka wkoll li fit-3 partiti United konna dejjem minn fuq u biskor ġifieri ta' 2-2 nirreferi l-ewwel logħba mal-ewwel it-tieni partita tal-grupp ma' Galatasaray għamilna ħinijiet twal minn fuq u mbagħad l-istess Copenhagen away konna 2-2 tkeċċa mal-kusra x'in qabel ma spiċċa l-ewwel ħaf u l-logħba spiċċat kont tlifni qabel l-iskor 4-3 u l-logħba il-ħames li għaddiet ta' qabel di kontra Galatasaray fejn ħinijiet twal konna qed nilqu bl-iskor ta' 3-1 u l-istess ġejna draw. Naħseb li anka l-bieraħ il-prestazzjoni logħba intidu orda jissorrajt vera forsi li kieku rbaħna xorta konna nispiċċaw wara mill-UEFA Champions League imma naħseb li tistenna aħjar anka l-attakk inesistenti naħseb jiena li morna ninvestu 70 miljun Ingliżi jekk kien isser żball fuq Højlund il-bieraħ wera biċċar li dan il-plejer żagħżugħ ħadd fadallu ħafna biex jilħaq il-livell li nixtiequ aħna kemm l-istaff tekniku kif ukoll aħna bħala partitari li naraw kull logħba. Problemi jidher li hemm kull imkien f'kull dipartiment rajna anke l-goalkeeper orajt jgħid li l-bieraħ forsi il-goal ma kienx tort tiegħu avolja rajt kumment ta' Sherwood li qal li Onana, il-positioning ta' Onana seta' kien aħjar fil-goal u anke rajnih fil-logħbiet preċedenti kif qed anke fl-aħħar fil-kollegament ta' qabel wara l-logħba ta' Galatasaray li nagħlija naħseb li il-blame ta' din l-eliminazzjoni hija l-iktar ta' Ten Hag bla dubju u wara naħseb li Andre Onana għandu xi ġor għax
kont nistenna aħjar jiena minn dan il-goalkeeper, wara kollox il-United nefqu 55 miljun. U alright vera forsi De Gea kien ilu hemm over 10 years, kellu ċertu legacy fit-tim imma still nippretendi u anke kif ħan il-rimarka l-kumment li qal l-YouTuber Oliver irrelevanti kif jiġu l-gows u jagħti hemm dan biex ma naqlawx il-gows issa għandu xtort jew le. U s'issa naħseb jiena ħan nitkellem fuq il-UEFA Champions League għana għal il-performances li għamel l-istaġun li għadda mal-Inter, dan l-istaġun kien falliment. Jiena mhux ħan kompli nelabora, ninsab id-disappuntat u m'hemmx xi tgħid li naħseb li Ten Hag wara li konna bil-ħila tiegħu li wasalna fejn wasalna li dħalna Champions League. Issa ma jizbalja, nistenna ħafna ħjar jiena bħala partitarju, anka il-lob, anka bħal bieraħ, wejja nistenna home Old Trafford, jgħid li l-opponent kien wieħed mill-iktar b'saħħtu fl-Ewropa, ma kienu diġà rebħu l-grupp. U inti tittirbaħ bil-fors, u mhux billi jgħid Ten Hag li we didn't deserve to lose. Naħseb li Bayern kienu dominanti bħala possession u United fl-logħba sħiħa xut wieħed biss rajt fil-lasta. M'hemmx xi tgħid iktar minn naħa tiegħi kif qed ngħid jalla li issa meta nkun magħkom fl-analiżi tal-FA Cup li nisperaw li navvanzaw nkun iktar ottimist ovvjament u l-analiżi tkun aħjar anke bħala analiżi fil-ground mod tekniku wkoll għax nerġa' ngħid il-United dis-sena sfortunatament qegħdin jiddisappuntaw u mhux ġast fil-Champions League fil-League u f'kull tazza li qegħdin jikkompetu fiha. Nixtieq nagħlaq billi nirringrazzja lill-sponsors tagħna li huma El Catalan, Game Breaker, Spaces u The Barber Room. Dan il-filmat flimkien mal-filmati l-oħra ħajkun fuq il-mezzi soċjali tal-YouTube u warajja ħajkun hemm l-analiżi tal-partita mill-Europa League bej Sheriff u Roma li ħajkummenta Karl Parnis kif ukoll Joseph Magri ħajamel l-intervent tiegħu mill-logħba tal-UEFA Champions League bejn Borussia Dortmund u Milan. Il-lejl it-tajjeb, fit-tajjeb u fil-ħażin, glory, glory, Man United.